Investigazzjoni estensiva ta' frodi online bejn bosta entitajiet Maltin u barranin waslet għall-arrest ta' tfajla ta' 25 sena u nannuwa ta' 82 sena. L-arrest sar nhar it-tnejn li għadda. It-tfajla Temi Caruana hija allegatament il-moħħ wara skema ta' frodi online f'Malta li permezz tagħha kienet qed tagħmilha ta' bank lokali. Sallum il-pulizija identifikat madwar 200 vittma li flimkien tilfu mal-1,000,000 euro. L-investigazzjonijiet tal-pulizija rabtuha ma' netwerk kriminali internazzjonali brabtiet mal-Irlanda u r-Renju Unit. Wa din il-ħidma l-pulizija sekwestrat ma' 8,000 euro fi flus kontanti minn residenza f'Raħal Ġdid waqt li fit-tfittxija oħra fil-Qrendi issekwestrat bosta mobiles u apparat elettroniku. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo laqgħet it-talba biex jiġu maqbuda u friżati l-assi ta' Caruana. Id-difiża talbet tal-ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba l-gravità tal-allegat reat. Sostniet li għadu kmini wisq biex tingħata l-libertà proviżorja minħabba li l-pulizija qatt trid tikseb aktar informazzjoni minn tamir elettroniku tal-imputata u teżisti l-biża li jekk tingħata l-ħelsien hija tidħol fuq il-pjattaformi online tagħha u tħassar l-informazzjoni. Il-Maġistrat Farrugia Frendo ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest.